Baret rafir kilulei, tekim asa, Dalin naad, tibnek hay, feynem limhaba, feynem milada, emtamarin tulei, min teşfil Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn l-misteri qaddisa. Inti Mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Til-Udisja b'suffraġġju tal-mejtin Giuseppi, Ġolina u Edmond u Pauline Buġejja. Għatina mulej li l-Ispiritu Qaddis tiegħek isawwafuna l-qawwa kbira tad-doni tiegħu u jagħmel inkunu dejjem noġbuk u li ngħixu skont ir-rida tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien billi l-uffiċjal ried jaf sewwa biex il-Lud kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jitilgħu qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu. Imbagħad bagħat iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi ħadd minnhom kienu min-naħa tas-Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajjad fis-Sinedriju, ħuti, jien Fariżew u bin il-Fariżej, u għalhekk li qegħdin issir ħaq minni minħabba t-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif għalhekk għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġemgħa inqasmet. Għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet la anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir. Xi kittieba tan-naħa tal-Fariżej qamu u bdew jaħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn u jgħidu: aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem. Min jaf kellux xi spirtu jew anġlu. It-tilwim aktar kiber u għalhekk il-uffiċjal billi beża li se jtertqu lil Pawlu ordna lis-soldati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u jeħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara il-mulej derlu u qallu: għamel il-qalb, kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Ħarisni u Alla għax fik jien nistkenn. Ħarisni u Alla għax fik jien nistkenn. Jien qed lill-mulej int Sidi, mulej, int is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti iż-żomm f'idejk xortija. Ħarisni u Alla għax fik jien nistkenn. Imbierak lill-mulej li tani il-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-aminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni u Alla għax fik jien nistkenn. Ekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara il-qabar.
ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-amintek. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Alleluja, alleluja, alleluja. ħajkunu il-kol ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema talab u qal: Minix nitlob għal dawn biss imma wkoll għal dawk li għad jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik. Ħajkunu ma wkoll ħaġa waħda fina, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-glorja li inti tajt lili jintajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħal maħna ħaġa waħda. Jien fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox, ħalli d-dinja taraf li inti batni u ħabbejt lilhom kif ħabbejtni int. Missier irrid li dawk li inti tajtni jkunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien, biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajt lili, għax int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx, imma jien araftek u dawn narfu li inti batni, u jien arrafthom ismek u għad narrafulhom iżjed, biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir. Mela eżis kemm hija sabiħa t-talba ta' Ġesu għad-dixxipli tiegħu. Waqt l-aħħar ċena, Ġesu talab lill-missier u x'talbu biex jaħares lil dawk li huwa tant ħabb. U kompli jgħidlu Ġesu lill-missieru, għallu ma dawn kien hemm ukoll l-isem tagħna, l-isem tiegħi u l-isem tiegħek, dawk li għad iridu jemmnu. Jiġifieri diġà qed ipatti għalihom Ġesu bit-talba li jagħmel il-missieru. U jgħid Ġesu din it-talba twila llum qed naqraw propju parti żgħira minnha din it-talba it-twal. Allura kemm għandu jagħmlilna kuraġġ l-inna l-insara, il-fatt li nkunu nafu li Ġesu talab għalina qudiem il-missier. Eżis aħna għal Ġesu l-aktar nies eżis. U kemm ngħixu aktar ħinja meta narfu dan id-don li Ġesu tagħna. Issa Ġesu jitlob il-missier ukoll biex fejn ikun hemm inkunu ukoll aħna. U allura Ġesu jrid li l-maħbubin tiegħu jkunu qrib tiegħu, mhux imbedin minnu. U propju dan huwa r-rigal li huwa ħejja għalina. U kemm għandna nkunu kemm noqogħdu attenti li ma nkunux boloħ meta forsi ninsew dan ir-rigal, biex forsi naċċettaw ir-rigali ta' din id-dinja li forsi jbeduna minnu minn Ġesu. U għalhekk iridu noqogħdu attenti eżis li l-Ġesu nippruvaw ma nagħmluh ma' ħadd għalih waħdu. U allura jekk Ġesu talab kemm aktar jiena wkoll għandi nħoss il-bżonn li ngħix maqut mal-missier permezz tat-talb tagħna.
Għalhekk importanti jittalbu, għalhekk niġu hawnhekk fil-Knisja u nitolbu biex inkunu ħaġa waħda mal-Missier. U x'għamlilna dan it-talb? Jenna biex ngħixu ħajjitna fiex? Fil-preżenza t'Alla. Jiġifieri jiena ma tistax tgħaddi ġurnata minn fuqi u ma naħsibx fuq Alla għax inkun forsi ingrat. Ja forsi ma naħseb xejn fuq Alla. Allura importanti ħafna li jittalb jiena nagħmel matul il-ġurnata żgur sa jfakkarni fil-preżenza t'Alla. U allura nitolbuh li Ġesu ngħidulu: ħadd tkun it-tieba tiegħek l-għajnuna għalija fil-mixja tiegħi biex nimxi warajk bil-wieqfa. Nitolbu lill-Alla missierna biex jibatinna l-Ispirtu ta' Kristu irxoxt biex jimlina bil-kuraġġ u bil-qawwa. Għalhekk ngħidulu: Atina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek mulej. Atina. Alla daf l-imħabba fost dawk li jemnu fi Kristu nitolbu. Għal paċi u għal ftijien fil-qasam politiku, soċjali u ekonomiku nitolbu. Għal ħarsien tal-qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u tal-għoża tal-ulied nitolbu. Għas-sinċerità fi qlubna ħalli l-Ewkaristija tkun sinjal ċar tal-isforz tagħna biex nadru u nifhmu lil xulxin nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. O Alla għajn ta' kull għaqda, ħadd ma jista' jgħix fl-imħabba tal-aħwa jekk qabel ma jkunx maqut miegħek. Atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek li huwa r-rabta tal-għaqda vera biex tbiddilna f'umanità ġdida, ħielsa u maquda fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, rid-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddis dawna id-doni u l-sakrifiċċju li aħna sirin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox.
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet huwa wera lilu nnifsu bidder lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina semm il-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan għall-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda jitennulek. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċiti, smertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu din l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppi, Giolina, Edmond u Pauline Boġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Giuseppe Żewġa, ma' San Ġuwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, żdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, inħobbok, Signor Alla. Birek mulej għal dejjem u birek li sem qaddis tiegħek. Alleluja.
ġdida. Addis qawwi kuni mbirek mulej għal dejjem. Kuni mbirek li sem addis tiegħek. Alleluja, alleluja. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Ngħidu t-talba li kien jgħid San Bernard lill-Madonna. Ftakar jal iżjed ħanina, Om Verġni Marija. Laqat ma nstemma li xi ħadd intefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imqanqal minn dan għall-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni jom tiegħi. Għandek niġi, qudiemek noqgħod, midneb u niedem, ja Om li bentalla mamul bniedem. La tistmerx tit-talb tiegħi, iżda jismani u weġibni. Amen. Nitolbu. Mulej biex il-misteri qaddisa li rċevejna jagħtuna l-erf tal-ħwejjex tas-sema u jġedduna bis-sem li nieħdu fihom ħalli jkun jistħaqilna niksbu id-doni tal-Ispiritu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li Marija, mtalla u tal-bnedmin, mannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin. Marija Om ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.